Fil-Parlament fis-sena 2012 l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi poġġa fuq il-mejda tal-Kamra lista ta' kemm il-darba ntuża l-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta mill-2008. Jirriżulta li fl-2008 għamel 5 vjaġġi bil-helikopter b'nefqa totali ta' 3,000 euro. Il-vjaġġi jinkludu inawgurazzjoni ta' Craft Center. Fl-2009 għamel 10 vjaġġi oħra bil-helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta li swew 9,800 euro. Fost iżjarat hemm qudies tal-festa ta' San George fir-Raba Għawdex, inawgurazzjoni ta' presepju u kunċert mużikali. Fl-2010 l-eks Prim Ministru attenda ikliet qudies u maratoni bil-helikopter tal-Forzi Armati b'nefqa totali ta' 7,962 euro. Fl-2011 il-Prim Ministru Lorenz Gonzi attenda teach opri u inawgurazzjonijiet bil-helikopter tal-Forzi Armati, vjaġġi li ammontaw għal 11,415 euro. Dan ifisser li bejn l-2008 u l-2011 l-eks Prim Ministru uża l-helikopter kważi 40 darba b'nefqa ta' 32,300 euro. Il-membru parlamentari laburista Justin Caruana sfat taħt il-mira tal-Gazzetta The Times hija ntalbet tattendi laqgħa tal-Assemblea Parlamentari bħala parti mid-delegazzjoni Maltija u bħala chairperson tal-Kumitat dwar il-Lvant Nofsani. Peress li d-deċiżjoni biex Justin Caruana tattendi laqgħa fi Brussell li ttieħdet it-3 filgħodu kellha tagħmel arranġamenti biex tasal l-ajruport ta' Marseille fil-ħin billi tagħmel użu minn helikopter tal-Forzi Armati. Minn Marseille mbagħad vjaġġat lejn Brussell. Il-Gazzetta tal-Lega li Justin Caruana ma użax il-heliport tax-Xewkija x'kien aktar konvenjenti li tuża l-helipad tal-Isptar Ġenerali Għawdex. Madankollu l-Gazzetta ma tgħidx li fil-heliport tax-Xewkija bħalissa qed isir xogħol ta' tindifu ristrutturar. Kelliem mal-Uffiċċju tal-Prim Ministru fakkar li Dr. Justin Caruana attendiet konferenza bħala parti mid-dmirijiet parlamentari tagħha u qdiet dmirijietha meta rrappreżentat lil pajjiżna.